Merħba għal episodju ieħor mill-programm qrajt dan l-aħħar. Illum se niltaqgħu ma' persuna oħra mill-qasam letterarju u magħha se nitkellmu dwar il-qari. Magħna llum għandna lil Charles Farrugia li huwa arkivist nazzjonali u CEO tal-Arkivi Nazzjonali tar-Rabat Malta. Apparti dan huwa jippubblika wkoll xogħlijiet ta' riċerka u fl-2013 huwa rebaħ Premju Nazzjonali tal-Ktieb bil-ktieb Sicut Lilium, Devozzjoni u Ritwal tul is-sekli. Allura Charles, tgħidilna ftit qrajt dan l-aħħar? Mela, ħafna nies li forsi jassoċjawni mal-arkivi għaliex dik hija l-linja ta' speċjalizzazzjoni tiegħi llum il-ġurnata, però forsi mhux kulħadd jaf li oriġinarjament ir-riċerka tiegħi, speċjalment meta kont fid-Dipartiment tal-Istorja fl-Università ta' Malta, kienet iktar tiffoka fuq ir-ritwali, festi, rivalitajiet fil-villaġġi. It-tip ta' xogħol li kiteb Jeremy Bossevejn fuq festa partiti għaw Malta. U l-ktieb li rajt dan l-aħħar kien ktieb li sirt naf bih fl-istudji tiegħi, però dan l-aħħar rġajt rajt dan il-ktieb huwa ktieb mill-istoriku Franċiż Emmanuel Ladurie bl-isem ta' Carnival, a popular uprising in Romance. Da jitratta storja ta' irvell li ġara waqt il-Carnival fl-1580 ġewwa Romance huwa post ġewwa Franza, u li interessanti huwa li jorbot dawn l-affarijiet f'daqqa, l-arkivi u r-ritwali. Ladurie huwa isem kbir fl-istorja, huwa mill-grupp ta' storiċi ngħidulhom l-annal historians illi kienu jiffukaw ħafna illi minn avveniment bħal dan li kien avveniment ta' irvell jibnu storja soċjoloġika, antropoloġika u jaffaxxinak kif mid-dokumenti li nsibu fl-arkivi li jusab illi għal ħafna nies forsi jidhru dry documents jirnexxielu jibni storja illi ma ddejqikx taqra, storja mexxejja ħafna u idaħħal ċertu fatturi, pereżempju il-fattur tat-temp. Kif fil-perjodu qabel dan l-irvell kellek temp kiesaħ ħafna li allura dak effettwa x-xogħol fil-qasam tad-dwieli u dak imbagħad effettwa l-prezz tal-inbit. Allura mbagħad jagħmel l-analiżi ta' kemm olew il-prezzijiet f'dak is-settur u kif dak kellu impatt ukoll fuq dan l-irvell. U x'joqgħod partikolarment f'dan il-ktieb għalfejn għażilt lilu? Huwa dal-metodu ta' kif mhux ġast kronoloġija ta' fatti, mhux ġast tgħidilna isma' fit-tali fl-1580 sar dan l-irvell, imma kif qiegħed jidħol f'tant profondità għaliex wassal għall-irvell. Pereżempju jsemmi l-konfraternitajiet illi min kien membru fil-konfraternità kellu dritt li jġor l-armi, allura mbagħad dik l-availability ta' armi tkompli tgħin biex isir dan l-irvell. Vuol il-link li hemm tant sabiħa f'dal-ktieb bej ir-ritwal, konfraternitajiet u mbagħad il-mistjell ieħor li nipprattika jien tal-arkivi hija affaxxinanti, hija profonda ħafna u għalkemm dan mhux l-iktar ktieb importanti ta' dan l-awtur, hemm il-ktieb Montaigu li wkoll joħodna fi Franza li huwa iktar importanti, però dan mbagħad għandu r-rabta mal-konfraternitajiet illi b'mod speċjali tinteressa lill-riċerka tiegħi. Grazzi ħafna tal-li kont magħna Charles, tal-li qsamt magħna dan il-ktieb. Aħna nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw u nqarnet fa' kuljum.